Pastur tradizzjonali tat-tafal libes maskra ma' wiċċu u jużomm sanitizer f'idu, din is-sena daħal fil-qalba tal-presepju tipiku Malti. L-iskultur Karkaris Pawlo Muscat spjega li minn ta' età żgħira beda jġemma l-pasturi minn madwar id-dinja, iżda bis-sfortuna induna li l-pasturi lokali kienu qed jonqsu. Minn hemm beda jaħdem il-pasturi tipiċi Maltin bit-tafal u kull sena jagħmel sett oriġinali ta' pasturi li jagħmlu l-presepju ħaj u realistiku. U rrid noħroq dik ix-xi ħaġa illi tkompli tispirana nimxu mal-liġijiet u nagħmluha fil-presepju biex inkomplu ninsistu illi kulħadd jissanitizza jdejh u jilbes il-maskra ħalli ngħaddu malajr kemm jista' jkun minn dil-pandemija. Meta żorna lil Pawlu lil Martu fil-ħanut tagħhom spjegalna l-proċess kif jaħdem il-pastur. L-ewwel ikollok il-forma tal-pastur tradizzjonali Malti u l-forma qiegħda mingħajr idej biex jiena nkun nista' nuża għal diversi pasturi differenti. Nippressa t-tafal ġo l-forma, u mbagħad naqla it-tafal il-forma tal-pastur u minn hemmhekk nibda nżidu l-idej u l-aċċessorji. Id-domanda għal figuri tradizzjonali tat-tafal naqset, iżda l-kreattività u l-passjoni ta' Muscat żdiedet biex iżomm din it-tradizzjoni ħajja. Ngħid li l-pasturi Malti ma baqgħux jinbijaw fis-suq. U bdejt nipprova nagħmel set pasturi jiena għalija fil-fatt għaddu għandi. U mbagħad minn hemmhekk bdiet il-ħajra li nibda nagħmilhom biex inkomplu nżommu tradizzjoni Maltija